Bħal kull sena fit-18 ta' Jannar tibda ġimgħa ta' talb għall-għaqda fost l-insara. Għalina l-Maltin u l-Awċin din is-sena hija sena partikolari fejn tidħol din il-ġimgħa ta' talb għaliex kienu propju ħutna il-Maltin u l-Awċin li formaw parti mill-inizjattivi ekumeniċi fil-Gżejjer tagħna li ħadu ħsieb it-talb u r-riflessjonijiet li se jkunu imxerdin fid-djoċeżijiet kollha tad-dinja fost il-knejjes insara kollha tad-dinja għal din il-ġimgħa ta' talb li taqgħadna flimkien. Fil-fatt il-Maltin u l-Awċin iddeċidew li propju jissuġġerixxu lill-Knisja Kattolika u lill-knejjes insara l-oħrajn u l-ħutna insara mamdin madwar id-dinja propju silta mill-kapitlu 28 tal-Atti tal-Apostli. Aħna l-Maltin nafuh tajjeb ħafna dan l-aħħar kapitlu tal-Atti tal-Apostli għax l-ewwel 10 versi ta' dan il-kapitlu huma ddedikati għal miġġija tal-Apostlu missierna San Pawl fostna. U t-tema li ttieħdet għal din il-ġimgħa ta' talb ta' din is-sena 2020 kienet propju il-vers numru 2 li ġabu ruhom magħna biħlewwa li ma bħala. Ftit tal-jimilu il-Papa Franġisku għamel katekezi fuq din il-parti tal-Atti tal-Apostli u minnhom ħares il-fuq u beda jaħseb fina il-Maltin u l-Awċin u qal huma nies ta' ħlewa kbira, huma nies li dejjem urew spiritu ta' akkoljenza. Ġabu ma' ruhom ma' ħafna nies matul is-sekli biħlewwa milli ma bħala. L-istedina tiegħi llum hija li nagħmlu eżami ta' kuxjenza. Aħna għadna nuru li ħlewwa li ma bħala l-ewwel ma' xulxin. Għaliex charity begins at home. Jiġifieri jekk jiena qed nitkellem dwar l-imħabba lejn ħutna mifrudin, ejjew naħsbu l-ewwel nett kif qed nittrattaw lil nfusna. Imma wkoll niftakru li din l-akkoljenza x'wara kollox dan il-vers qed deskrivi l-mod kif il-Maltin u l-Awċin laqgħu lill-Apostlu missierna u lil-274 persuna oħra li kienu fl-istess vapur li ġie nawfragat fuq ix-xtut tagħna, li nkalja fuq ix-xtut tal-Gżejjer tagħna. Laqgħuhom biħlewwa li ma bħala. Aħna llum qegħdin nilqgħu fostna insara li ġejjin minn knejjes oħrajn ta' tradizzjoni antikissima. Huwa mument sabiħ għall-ekumeniżmu, mument li fih il-Knisja f'Malta pereżempju qed tagħmel kull ma tista' biex lil dawn ħutna tovrilhom meta huwa possibbli anke postijiet għall-kult tagħhom. Huma wkoll insara bħalna. Tajjeb li l-ħlewwa li aħna rejna mal-Apostlu missierna San Pawl u sħabu 2000 sena ilu tkun ukoll dik li tmexxina fil-talb tagħna għall-għaqda tal-insara u fil-mod kif nittrattaw il-xulxin u l-ħutna li qegħdin fostna.